Iva, kif għadna tinnitus issi affettwa l-kwalità ta' ħajja u pazjenti jistgħu ħafna affarijiet imma kieku kelli niġbor sentenza waħda qasiva l-iktar importanti illi ma jenfasizzawx ma jagħtux importanza iż-żejjed lit-tinnitus. Jekk jagħmlu dan diġà qed jibdew jikkopjaw u mbagħad hemm affarijiet sempliċi jipprovaw jirilassjaw, jagħmlu affarijiet li jħobbu jagħmlu, jixallu daqsxejn mużika, ma jqogħdux l-istorju, ma jqogħdux ifittxu t-tinnitus kulxejn qegħdin. Jrid poke paroli jippruvaw jgħixu ħajja normali kemm jistgħu. U b'dak il-każ daqsxejn eżerċizzju hemm min jagħmel yoga, min jagħmel pilates, l-affarijiet li fil-ħajja ħajjejnuk tgħix aħjar, ħajjejnuk tiffaċċja t-tinnitus ukoll.